L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' Erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Rapport ippubblikat fuq is-sit tal-Eurostat jindika li r-rata ta' impjiegi ta' pajjiżna s-sena li għaddiet laħqet il-livell ta' 81.7%. Dan fisser li għall-ewwel darba fl-istorja lokali Malta kellha rata ta' impjiegi aqwa minn dik tal-Ġermanja, meqjusa bħala l-mutur ekonomiku tal-Ewropa kollha. Qabel il-bidla fil-gvern fl-2013 waqt li l-Ġermanja kellha rata ta' impjiegi ta' 76.9%, dik f'Malta kienet ta' 63.9%. Dan kien ifisser li r-rata fil-Ġermanja kienet kważi kwart aktar minn dik ta' Malta. Grazzi għal riformi kbar li wettqu gvernijiet laburisti fl-aħħar 11-il sena bħal l-introduzzjoni ta' Child Care Pay, l-in-work benefit u tapering of benefits, pajjiżna rnexxielu jilħaq u issa saħansitra jaqbes ir-rata ta' impjiegi fil-Ġermanja. Fl-2012 kien hemm 6 pajjiżi biss b'rata ta' impjiegi qar minn pajjiżna u 20 pajjiż b'rata ikbar. Is-sena li għaddiet ir-rata ta' impjiegi kienet aqwa minn pajjiżna fi 3 pajjiżi biss, waqt li 23 pajjiż għandhom rata qar. Biex issa d-distak bejn Malta u l-pajjiż bl-aqwa rata ta' impjiegi u biss ta' 1.8 punti perċentwali kontra l-15.5% li kien hemm fl-2012. Kif inhu magħruf storikament Gvern Laburista kien wired sitwazzjoni diżastruża fil-qasam tal-impjiegi fejn pajjiżna kien fost l-agħar fl-Ewropa. Minkejja dan sa tmiem l-2015 kien diġà rnexxielu jġib lil pajjiżna mal-medja Ewropea. L-andament f'dan il-qasam kompla jissaħħaħ f'kull sena biex pajjiżna kien wieħed mill-ftit flimkien mal-Polonja u l-Kroazja fejn kien hemm żieda anke fl-2020. Jiġifieri fl-eqel tal-pandemija. Fid-dawl tal-fatt li skont kif imbassar l-ekonomija Maltija se tkun l-aktar waħda li se tikber fl-Ewropa fis-sentejn li ġejjin u mistenni li l-progress ta' pajjiżna se jkompli u probabbli li pajjiżna dalwaqt isir il-pajjiż Ewropew bl-akbar rata ta' impjiegi.